insellem li Professur Oliver Frigieri biex nistaqsi xi mistoqsijiet dwar il-kantilena. Fil-kantilena nsibu l-allegorija li fil-fema tiegħek taqbel ma' parabola biblika. X'ebħen? Il-poeżija ta' Kaxaru tista' taħodha bħala espressjoni letterali jew espressjoni figurattiva. Id-diskors kollu tal-bniedem jista' jkollu din id-dualità. Jekk ngħidlek ġej bid-dajsa, ġifieri ġej verament bid-dajsa, mhux bil-karozza. Jekk ngħidlek ġej bid-dajsa jista' jkun qed ifisser li se ngħaddi żmien u x'nafih. Il-kantilena fil-fema tiegħi tindika li hija allegorija. L-għunetax l-allegorija kienet forma letterarja l-aktar dominanti fil-Medjuevu. It-tieni għax altrimenti m'hemmx jindika li tkellek fatt li waqgħet d-dar u m'hemmx evidenza wkoll. Nara skont kif jgħidu diġà Wettinger u Fsadni fil-kif tagħhom dwar il-kantilena. Kien hemm storja ta' ħabba li ħalliet effetti qawwija fuq dan il-poeta, fuq dan l-oratur u filosofu kif jgħid l-qalb tiegħu. Jiġifieri naħseb li huwa possibbli li qed jgħid li l-kantilena hija allegorika għandha tifsira fil-dar li bena huwa qetlu hija mħabba tiegħu li ma rnexxietx. U allura ippruvajt minn din il-premessa nuri fejn hu id-diskors figurattiv ta' Kaxaru. U naraħ li huwa tipikament marbut mal-parabola ta' Kristu li hija f'San Mattew u f'San Luqa. Kulħadd jafa li Kristu qal li xi ħadd bena fuq ir-ramel, jien fuq it-tafal, waqt id-dar tiegħu meta ġie l-maltemp, xi ħadd bena fuq il-blat, ġie l-maltemp u d-dar ma xefa kulħadd. U dik fil-fema tiegħi hija appuntu l-bażi. Għandek ħafna kliem bħal huwa bena, blat, ġebel, sissien, ramel, tafal u kliem ieħor li huwa marbut mal-bini. U huwa kollha parallel kemm f'San Mattew San Luqa u kemm f'Itra Kaxaru. U s-sens huwa l-istess, id-dar li bnejt jien ħadieli il-maltemp għax ibniet fuq ir-ramel, fil ma kienx sewda. L-istudju tal-letteratura Maltija jurina li l-karattru tagħha huwa Ewropew, speċjalment Taljan. Nistgħu ngħidu li l-kantilena għandha dal-karattru? Iva. Il-lingwa Maltija hija ta' nies tal-Arbi kif nafu lkoll. Dik hija parti mid-dinjità internazzjonali tal-lingwa tagħna. Fl-istess ħin dik li hija kultura minn żmien normali naw li femmin, konna esposti biss għal kultura li mhix Arbija, kultura neolatina u tipikament mediterranja. Il-Normani mbagħad il-kavallieri jfissru essenzialment dan. Mbagħad kien l-interruzzjoni tal-Ingliżi ħaduna lejn in-Nord, però mbagħad xi mod għabbajna xorta fil-Mediterran. Jiġifieri fuq naħa għandek il-lingwa li hija mitħatta ta' nies l-Arbi, u mbagħad għandek il-lingwa miktuba kulturalment b'mod sofistikat bit-Taljan. Kaxaru fost l-oħrajn apart il-qedem tiegħu għandu l-mertu kbir ħafna fil-fema tiegħi li ħoloq pont bejn dawn iż-żewġ estremi. Bejn il-simmanti ta' nies l-Arbi mitħadded biss u mhux miktub. Fil-fatt Kaxaru bagħta biex ivvinta ortografija u l-inkonsistenzi tagħhom interessanti għax qed tiruk li xi ħadd Malti qed jipprova jikteb bl-alfabet Latin lingwa Arbija. Dik hija simbjożi, dik hija riċetta, il-cocktail ta' Malta. Minn oħra għandek bniedem li bħal kulħadd fi żmienu u anke ħafna żmien twil wara sa żmien Duncan, mhux kif taf inti Duncan baqa' jikteb bil-Taljan biss sakemm kellu 40 sena ġifieri. Sa ftit ilu sa inqas minn 9 sena ilu. Ġifieri it-tradizzjoni kienet esklużivament Taljana. Ġifieri Kaxaru kiteb bil-Malti u kollu kemm hu Malti semitiku. Barra xi żewġ kelmiet. Ventura u Tale jidhirli jkun xi niżbalja. Però l-forma hija kompletament Latina jew Taljana, ġifieri għandek il-vers l-endekasillabu, naħseb li jgħinna ħafna anki l-endekasillabu biex fost l-oħrajn narfu l-kliem eżattament kif inhu. Pereżempju, il-vers endekasillabu u l-vers settenari fil-fema tiegħu mal-bażi xi drabi għandek sillaba nieqsa jew sillaba żejda. Ġifieri dan jgħinek ukoll anki biex l-andament tal-vers xiddew il-qagħda l-ġenera waqt imramti li l-iżmin nibni waqt imramti. Għaliex li radi għal kull xi persura. Se kittejt li din l-għadħeru l-għamlutat nisim għandika sillabu perfett, u xi drabi sillaba żejda u nieqsa, x'imkien indikajthom ma niftakarx. Ġifieri dak li huwa l-punt. It-tieni, ir-rima. Għandek il-versi jirrimaw dak li ngħidulhom heroic couplets, distiku eleġijaku, ġifieri distiku bir-rima. Xi drabi rima mhux perfett hemm l-assonanza u l-konsonanza. Però fil-fema tiegħi Kaxaru jgħid jikteb bil-Malti ta' nies Arbi
forma letterarja kollha kemm ta' nisa Taljan. Allura għandek simbiożi, għandek sintesi interessanti ħafna li mbagħad baqgħet f'nafu. Dik eżempju reċenti, l-Numanzi ta' Dunkano, 1921 ma nafx data esatta. Il-klim kollu ta' Dunkano huwa kollu Arbi, kollu kemm hu m'hemmx kemm waħda biss li mhix Semitika. Imma mbagħad il-forma hija kollha kemm Italjana. Il-vers ta' 11, l-dekasillabu, ta' Taljan ġifier Ewropea wkoll, mhux ta' pajjiż wieħed biss. Il-dekasillabu u terzina li kważi hija terza rima ta' Dante. Figurazzjoni mbagħad hija Ewropea tagħna, ġifier dik is-sintesi, lingwa semitika, reliġjożità kristjana u forma letterarja Taljana ma diġà preżenti hawnhekk. Pratika qed ngħidu li bejn l-1450 bejtu jaħsu. U żmienna hemm kontinutà l-poplu Malti verament jeżisti għax jirrepeti l nifsu ba' konsistenti. Tħadet il-Malti ġej mill-Arbi, jikdu bl-alfabet Latin, jirrikorri għal ċerta figurazzjoni ta' natura reliġjuża u juża l-forma letterarja Italjana. Sa dan it-tant ta' din kollu konsistenza, dik li jorik il-poplu Malti. Qabel ma sar stat jew nazzjon ġuridikament, legalment, kostituzzjonalment, 4 snin ġieli. Ftit snin ilu dal-aħħar 30 sena minn indipendenza. Kien diġà stat bħala kuxjenza tal-poplu żgħar ħafna kellu xi jaqgħdu. Il-pratika qegħdin ngħidu kienet il-lingwa fost l-oħrajn eżamitu unit bl-influssi barranin li huwa kien kapaċi jdiġerixxi jbidilhom fil-identità tiegħu. U diġà l-ewwel dokument nazzjonali li għandna fil-Malti, il-Kantilena ta' importanza kbira, monument nazzjonali. Hija diġà xhieda ta' dan. Il-Maltini dak żmien mbagħad meta komplew jitlu bil-Malti esposti għall-istess kultura Taljana baqgħu konsistentement jgħidu f'din id-direzzjoni. Figurazzjoni tagħhom hija ta' dak it-tip, ħafna ta' Biblika. Mbagħad kliem ta' nisel semitiku fil-letteratura kif taf inti li preferu li jgħidu kemm jista' jkun kelma semitika. U fl-istess ħin imbagħad il-forma Taljana, primarjament il-vers ta' 11 kif jikteb kaxar tiġi. Kif tispjega li l-ewwel metafora tal-kantilena l-arqa ma taqbel xejn mat-tieni waħda, it-twaqih tad-dar? Hija metafora mħalta, mixed metaphor, ġifieri qiegħed jesprimi il-fatt li xi ħaġa inqerditlu waqgħetlu d-dar. Allura għandek l-idea ta' tiġrif. Bħalma waqgħet id-dar jekk ikollu waqgħet l-imħabba tiegħi. Fil-metafora hija d-dar isa l-ħajja jew l-imħabba u viċiversa. U minn aħna mbagħad kif qed tgħid tajb inti, jirrikorri għall-metafora tal-arqa, ġifieri mhux waqgħet id-dar, erqet id-darsa. Qed jgħid l-istess ħaġa, però qed jgħidha b'żewġ elementi differenti, waħda hija dar fuq l-art, l-oħra hija baħar. Pratikament hemm xi merkeb, xi darsa ġifieri. Anke ma tissemmix id-darsa, però l-ilma qiegħed hemmhekk eżattament. Ġifieri hija konsistenza, però hija tipika tar-raġunamenti tagħna, ma niftakarx bħal eżempju. Però nkun nitħattu b'metafori li huma konsistenti, però nkun qed ngħidu l-istess ħaġa, ġifieri qiegħed juri li f'moħħu kellu l-idea li xi ħaġa waqgħet. Jibda b'dar, mbagħad waħda jidħol ilma kif qed tgħid inti. Ma tagħmilx eżattament sens fil-kuntest, però s-sens huwa wieħed fondamentali. Bena xi ħaġa, issa waqgħet jew erqitx, waħda tereq fil-baħar, u l-oħra tereq fuq l-art. Ġifieri isek qed tgħid darsa tereq fit-triq jew dar tereq fil-baħar. Ġifieri hemm dan il-sens ta' dħul f'xulxin ta' żewġ idejt, però l-idea ċentrali hija verament waħda. Kelli xi ħaġa li jiena bnejtu għal